il-bira mitu, Mela, ħan ippruvaw issa nagħmlu dal-ftit ħin li ġej li fadal mid-diskussjoni, verament, imma nipproponu xi ħaġa kif se nagħmlu issa biex dil ħaġa ma terġax tiġri. Andre, nibda minnek għax nkollu twaħħlu f'kulħadd. Għandkom xi ħaġa konkreta. Principali milli qed diġà qed ġifieri li jkun hemm ispezzjonijiet regolari f'kull sit bla eċċezzjoni. Proposta oħra li nagħmlu ma naħsibx li huwa aċċettabbli li f'każi fejn jkun hemm il-ħsara, jekk hix ħsara żgħira jew kbira, ma naħsibx li huwa ġost li r-residenti jridu jqogħdu jistennew it-tmiem ta' inkjesta u mbagħad forsi jridu jibdew każ il-qorti huma biex jieħdu l-ispejjeż kbar li jkollhom. Allura x'qed tipproponi? Nemmnu li għandu jkun hemm fond imħallas mill-iżviluppaturi li kif ikun hemm inċident kbir jew żgħir, ir-resident mill-ewwel jieħu l-flus minn dan il-fond. U mbagħad wara l-inkjesta wara li wieħed isib fejn ir-responsabilità min huwa responsabbli jerġa' jagħti l-flus lura f'dak il-fond. Ma jistax ikun ikollna nies bħal Caroline li jibqgħu għal xhur għal snin mhux biss ikunu għaddew minn trauma bħal dik imma jridu jġorru l-pis finanzjarju li jerġgħu jixtru l-affarijiet li jagħmlu kollox huma. Inġustizzja kbira kontra iċ-ċittadin, għandu jkun hemm fond li mill-ewwel kif ġar, kif iseħħ xi tip ta' inċident, mill-ewwel ir-resident ikun jista' jieħu l-flus minn dan il-fond, u mbagħad wara eventwalment il-flus jerġgħu jmorru għal fond minn min jinstab li wara. Okej, ħan nistaqsi il-Ministru jekk jaqbilx magħha imma proposti perejt. Waħda mill-proposti għandha tiġi konsiderata li. Taqbel magħha inti? Ovvjament, kol ma tittamel u tolli l-permessi tal-bini, parti minnu jmorru għal dal-fond. There's no other way how to do it. Okay. Issa mbagħad joqogħdu jgerru nies għalejna. Le, l-iżviluppatur ħajħorġhom mhux in-nies. Il-prezzijiet l-iżviluppatur jistabbilixxihom skont is-suq, mhux skont l-ispejjeż li għandu għax profitti għandu bil-kbir, ġifieri mhux ħadd tagħmel differenza fil-prezzijiet. Okay. Nerġa' ngħid fil-qasir. Mela, il-pulizija investigaw dejjem għandhom xistennew inkjesti. Forsi wasal jistenna 14 sena. Forsi wasal mhumiex aċċettabbli. Jiena ma ġejċaw, jiena Ministru tal-Ġustizzja, minix trade unionista tal-Maġistrati għal imħalbi. Ħankunċar li n-nies irridu ngħidulhom il-ġudikatura, irridu wkoll jaġluhom dawn l-inkjesti jagħmlu suġġerimenti li rridu naraw jekk għandhom xi jiġu pubblikati suġġerimenti importanti ta' kif nimxu l-qudiem li jkun hemm fl-inkjesti. Dik hija xi ħaġa li qed inħares lejha. Li qed jgħid tal-perit iva irridu nsibu sistema illi l-perit tat-terz li huwa l-injured party tal-ġar irridu nikkaverjaw, ma jistax nkun ndaħlu l-familji f'dawn l-ispejjeż għadna naqas bdejn. Caroline laqas għadhom morru kapriċċi qed iħallsuhom perit. Hija ċara, dik hija ċara. Avukati, sorry. Tinħallsuhom avukati. Tal-fond irridu naraw kif naħdmuha għaliex is-sistema legali tagħna permettili li ngħidlek. Is-sistema legali tagħna marbuta mal-ħtija biex bniedem iħallas. Irrid ikun ħadd ta' xi ħaġa. Il-fond ma jkunx marbut ma' bniedem, il-fond ikun xi ħaġa li ppuljaw l-iżviluppaturi wkoll. Irid jerġgħu jagħtu l-flus fil-fond. Dal-kumitat fejn perit illi huwa espert tal-qorti li jaħdem ħafna l-qorti, hemm avukati li jaħdem fuq dawn l-affarijiet, hemm persuna teknika wkoll u hemm ex imħallef. Jiġifieri għalhekk dan du jirrapporta fi żmien ġranet. Li hemm bżonn nagħmlu għal-poplu għan-nies li għandhom raġuni li jkunu irrabjat irridu nagħmluhom fil-jiem u l-ġimgħat li ġejjin. Okay. Għandna t-tifla ta' Raymond naħseb mill-udjenza. Antija Brinkat, nixtieq nindirizza lil Dr. Zammit Lewis. Niġi t-tifla ta' Raymond, l-ewwel net ninstab imnik ta' mens u solidarjetà mal-familja Paċ, jiddispjaċini ħafna. Li nixtieq ngħidlek huwa ma taħsibx li l-BRO naqset meta ġeniet batet l-ilmenti tagħha u dawna ma batux uffiċjal, ma taħsibx li naqset il-Planning Authority meta tat permess biex isir skavar qabel ma seħ geological test u kif daw ħarġu l-permess li qataw flash minn magħna mingħajr aħna ma tajna l-kunsens. Ġibba, Ministru, grazzi ħafna. Anteja, grazzi tad-domanda, jiena għatta mill-bidu. Għalhekk qed isiru l-affarijiet minn naqas iġor ir-responsabilità anke feħda l-awtoritajiet tal-gvern. Jien mhux qiegħed hawn difensur ta' kull entità li hemm fil-gvern minn naqas u jekk ħarġu permessi li mhux suppost ħarġu. Jekk ħadmu nies mingħajr il-permessi għad-direttura, irridu jwieġbu u we will get to the bottom of it biex minnu lest iħallas. Għalhekk qed jinvestigaw. Meta? Għalhekk
Anti, għalhekk qed jinvestigaw il-pulizija. Għalhekk qed jinvestigaw il-pulizija around the clock imorru nies bil-police bail minħabba regola ta' 48 sija u jerġgħu jibatu għalihom. Min xhur ilna. Min xhur ilna. Għaltek il-ont minn xur, eżatt. Tu biferi jirrikonoxxi li qed idum ħafna l-proċess, mhux hekk? U għant minn ħammorru, ħajġu fuqna dawn in-nies u jgħidulna tortana. Jew aħna rridu nqabdu l-avukat biex jittieħdu passi biex jiġu mħalkin. Għalhekk għandu jkun hemm fond fuqna u jgħidilna torti. Fond għar-residenti li ma aħna il-residenti kollha wara l-inċidenti li seħħew, il-kalvarju li għaddew minnu wara, kien xi ħaġa tal-qisem il-qalb. Ma jistax ikunu ġorru il-pis finanzjarju u psikoloġiku. Iridu jiġu appoġġjati. Ante għax ma smajniekx. Sorry, ġeniet. L-inkjesta x'mhux pubblika. L-inkjesta li x'mhux pubblika. L-inkjesta qatt lebda. Lebda jistax jiena informat jiena. Ma ġibx dettalji u mhux affarijiet tiegħi bħala politika. Inti stess tat li hemm tlieta. Iva, jien ma nidħolx fiha minn huma jiena informat għax tlabt l-informazzjoni li ġejjaw illi ħarġu charges fil-konfront ta' tlieta. Inkjesta qatt ma tkun pubblika bil-liġi, però tista' tintalab. Imma daw in-nies għadhom jaħdmu x'imkien ieħor. Jiena jibatuni permessi bl-istess ismijiet ta' daw in-nies u x'se ngħidilhom jien? Eħe huma, se ngħidilhom. Biex imbagħad tifittxu lili daw. Ma tagħmilx sens. Ġifieri ma jistax nagħti dettalji oner ta' affarijiet ta' investigazzjoni problema oħra naħseb kbira. Però nifhem l-adab ta' sinjura. Nifhem l-adab. Li l-liċenzji. Min irridu ngħidu aħna? Minu responsabbli l-lum ġurnata? Ok, għax iridu nikkonkludu. Mela, waħda mis-suġġerimenti li qed nagħmlu hija li il-liċenzji li il-kontratturi jkunu il-liċenzjati bis-serjetà. Din hija għalija pasta zoħra li ġrat li ir-reġistru tal-kontratturi li għandu jsir bil-liġi ingħata lill-assoċjazzjoni ta' l-iżviluppaturi. Kif tista' l-istess assoċjazzjoni tiċċertifika lilha innifisha bil-liċenzjar. Imma il-reġistru tal-kontrattur, l-ombudsman stess, l-ombudsman stess. Għal-kienet jiġbor id-dejta biex għalu din uffiċjali sar agreement bej il-BRO u DA biex isir il-reġistru tal-kontrattur. Il-registration isir mill-gvern, għax l-Aġenzija tal-gvern. Ma mill-izviluppaturi. L-MDA ġabret id-dejta biex kull gvern ikollu l-lista ta' kemm nispiċċa l-punt għax il-punt principali kien imma li għandha tkun marbuta ma' sistema ta' punti. Ġifieri jkun hemm bħal liċenzja. Ġifieri inti bħala kontrattur jekk tikser ir-regoli, issa skont kemm ikunu kbar u skemm ikunu gravi dak jitnaqslek il-punti. U jekk inti tlift il-punti daqshekk tlift il-liċenzja u ma tistax topera iktar għax bħalissa li hawn żviluppaturi u kontratturi li kienu involuti f'inċidenti tal-waħx qegħdin imorru postijiet oħra jkomplu għaddejjin bix-xogħol. U kulħadd werwer minnhom daw. Fuq l-argument ta' qabel. Jien m'għandi l-ebda politika għax inti lill-Andrej bdejt tajdu politika mhux politika. Jiena partiġana ta' politika. Jiena ma għandi l-ebda politika. Fil-Kastana ukoll ħadmu bit-traskuraġni. Iva, m'għandix dubju. Ġifieri jiena m'għandi l-ebda politika. Allura ġifieri dak li għad ma kienx jagħmel sens. Iż-żgħir dejjem ibati u l-kbir dejjem jagħmel bullying fuq iż-żgħir. Dejjem il-kbir jagħmel bullying fuq iż-żgħir. Bil-ħajja. Importanti. Mela, jiena waħda mill-affarijiet li hija ġusta veru li semmit hija. Jiena qiegħed tal-affarijiet tiegħi fid-dar tiegħi. U ma jħallu. Minuta, U ma jħallu. Taħdejja sejbni. U rrid nserraħ rasi li kollox sew. Jispiċċa, u jon kella jagħmel jassara, jispiċċa noqgħod fuq il-flus. Inqabbad periet privat, u nqabbad avukat, u dawn fuqhom jien għal xiex għax jien m'għamil xejn. Talli da ġi jiksir li devozzjoni next door. Din ukoll hija ġustizzja fl-opinjoni tiegħek. Dan huwa dak kollu li qed jiġri lilna Penny. Qed jaqbel miegħek. Jiġifieri di ukoll għandha issir xi tip ta' mhux fond, xi tip ta' sitwazzjoni fejn daw inti għaliex għandek toħroġ il-flus biex tiddefendi id-drittijiet tiegħek
Meta inti interessat, jgħad kontent fid-darbit. Mux hekk, m'għandux għalfejn. Issa ngħid kif għandha tkun il-liġi U konkludi wkoll. ta' ċittadina. Konkludi. Ngħidlek kien kif għandha tkun il-liġi. Ġejt waqajt li dari, ma tellax ġeb l-oħra qabel ma tibnili u tlestija. Ma tellax ġeb l-oħra qabel ma tlestili dari. Ma tellax ġeb l-oħra. Ma tellax ġeb l-oħra. Ma tellax. Mela, għax ħan ikkonkludu xek. Jew. Ma tellax ġeb l-oħra qabel ma tlesti tiegħek. Mela, Ma tellajiex. nofs minuta biex tikkonkludi. Din hija l-biża u r-rabja li għandhom in-nies, bħalissa qawwija, ejja nużawha bħala opportunità għal-bidla li hawn bżonn. Aħna għada fl-10 u nofs ta' filgħodu ġewwa Santa Venera qed norganizzaw protesta għal-bidla. Il-uħut mill-proposti li qed insemmu jiena nemmen li n-nies għandhom jibqgħu jimbuttaw għax nemmen li l-bidla iva hija possibbli imma jekk in-nies jibqgħu jagħmlu l-almu kollu tagħhom għax bħalissa il-bilanċ il-miżien qeleb fuq naħa minnhom. Hemm bżonn li ċ-ċittadin jerġa' jelbu fuq in-naħa l-oħra. Grazzi ħafna Andre. Ministru, ikkonkludi fuq dak li smajt u Nħarsu lej wiċħat, il-ġustizzja titissib ma minn naqas jew ma minn kiser il-liġi. Hija opportunità li naħdmu kollha flimkien biex is-sistema ntejbuha. Hemm bżonn li ntejbuha. Dan hu gvern li hu li se jibqa' għaddej sakemm di tissolviha u jkollna sitwazzjoni ta' bilanċ. Ta' min irid jiżviluppa però mhux għaskapitu tal-ħajjiet jew tranquillità tan-nies. Dak huwa l-objettiv u nixtieq li kollha hawnhekk kemm hawn naħdmu flimkien biex naslu għal dal-objettiv. Nixtieq għax batlulna wkoll mill-awtorità ta' Djar aktar kmin illum il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali Rodrigaltis ikkonferma li l-familja Paċ, bil-familja ta' Mirjam, ingħatat akkomodazzjoni alternattiva. Din intażlet mill-familja Paċ wara li saru viewings f'proprjetajiet differenti li nstabu skont il-bżonnijiet tal-familja. Attenda l-Ministru nnifsu għal-viewing biex jassigura li insomma. Però rridu naraw, nirringrazzja l-Onorevoli Gald, rridu naraw li dawn ma jiġrux. Mux nalla kolla. Mux hekk, imma għal-min. Li ma jiġrux l-inċident minn qabel. Dak l-objettiv ta' ħaġa sabiħa.